Tqassmu 85% tad-dokumenti tal-vot li ammontaw għal 303,502 ta' dawk eligibbli biex jivvutaw. Dan wara li nhar il-ġimgħa spiċċa tqassim tad-dokumenti tal-vot bieb. B'hekk fadal 15% tal-voti li baqgħu ma tqassmux li ammontaw għal 51,523 dokument tal-vot, ċifra li kemm xejn għolja meta mqabbla mal-aħħar elezzjoni ġenerali meta f'dan l-istadju kien fadal 11% u ma tal-2013 meta kien fadal 7.5%. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt qal li bħalissa qed jiġu mqabbla n-numri tad-dokumenti tal-vot li baqgħu ma tqasmux biex jibda tqassim mill-assess tal-Pulizija minn nhar l-Erbgħa. It-tieni fażi hija li persuna tista' tiġbor personalment id-dokument tal-vot mill-assa tal-lokal jew l-uffiċċju tal-Kunsill Lokali, jiddependi liema lokal, b'mod personali bil-karta tal-identità tagħha. U tmur tiġbru bl-istess ħinijiet bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar u bejn it-3 u 9 ta' billejl. L-ewwel ġurnata li sa jkunu jistgħu jmorru fil-lokal tagħhom jiġbru d-dokument tal-vot hija nhar l-Erbgħa 16 ta' Marzu u jibqa' sejjer inklużi s-Sibt ta' wara l-Erbgħa. Bħalissa fl-istamperja tal-Gvern għaddej l-istampar tal-polozz tal-vot li l-poplu se jkun qed jagħti l-verdett tiegħu fuqhom. Dawn il-polozz se jibdew jintużaw nhar is-Sibt li ġej meta ssir il-votazzjoni bikrija u l-votazzjoni fid-djar tal-anzjani. Dil-pozz tal-vot tkun stampata fuq karta ta' sigurtà. Karta ta' sigurtà li l-Kummissjoni Elettorali biss ikollha minnha. Jiġifieri huwa diffiċli immens illi persuna tikkopja jew tagħmel polza tal-vot eżatt bħal dik tal-Kummissjoni Elettorali. Ovvjament ħajkun bħala partiti politiċi, Partit Laburista u Partit Nazzjonalista ħajkun fiha l-kulur, jiġifieri Partit Laburista fuq l-aħmar, Partit Nazzjonalista fuq il-blu. Intant Gatt fakkar li min se jkun rikoverat fl-isptar jew imsiefer nhar is-26 ta' Marzu għandu ċans sa nhar il-ġimgħa li ġej f'nofsinhar biex jagħmel dikjarazzjoni ġuramentata ġewwa l-uffiċini tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar jew fi Pjazza San Franġisk fir-Rabat Għawdex sabiex ikun jista' jivvota fil-votazzjoni bikrija tas-Sibt li ġej. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jagħmel kuntatt mal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.